40 sena ilu, gvern laburista meċi minn Domintov kien neħħa l-omosessualità minn reat kriminali. Il-liġi li neħħit l-adulterju l-omosessualità minn reat kriminali kienet għaddit mill-parlament nar il-ħamis 11 jannar 1973 fissa tejta fil-ħodu wara diskussjoni taħraq fil-parlament. Dak iż-żmien il-Ministru tal-Ġustizzja Anton Buttigieġ li kien hu li ressa l-liġi biex l-omosessualità titneħħa minn reat kriminali kien akkuża lil l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li qed jippruvaw jużaw ir-reliġjon għal politika partiġjana. Dan għaliex meta l-Gvern Laburista rid jgħaddi din il-liġi sab oppożizzjoni qawwija mill-Partit Nazzjonalista u anke mill-Knisja. Qabel ma ddiet il-liġi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet ħafna emendi bilan li l-liġi ma taddix. Il-Partit Nazzjonalista kien qal li din il-liġi ma kienitx urġenti. Il-Partit Nazzjonalista kien ħa l-istess pożizzjoni tal-Knisja fejn kienu ddikjaraw li l-persuni omosessuali bħala persuni morda. Is-sibt 6 ta' Jannar tal-1973 jimqabel ma din il-liġi għaddit mill-Parlament fitra pastorali ppubblikata fil-Gazzetta tal-Knisja li ħan issewwa kien tkellem l-Arċisqof Michael Gonzi. F'din l-ittra l-Arċisqof Gonzi kien qal li min ikun omosessuali jeħtieġ il-kura u li għalkemm il-Gvern kien neħħa l-pien li kien hemm, il-Knisja xorta kienet qed tibqa' tqis l-omosessualità bħala ksur gravi ta' ordni morali. Illum il-ġurnata, sena 2013, Joseph Muscat jgħid li dak kien pass importanti ħafna, iżda issa għadda wis żmien u hemm bżonn nagħmlu l-pass li jmiss sabiex nagħtu lil dawn il-persuni id-drittijiet li għandu jkollhom daqs kull persuna oħra, għax Malta hi tagħhom il-koll. Għalhekk, gvern ġdid se jagħti dritt li koppji tal-istess sess jistgħu jingħaqdu f'unjoni ċivili rikonoxxuta mill-Istat. Se jdaħħal liġi tal-ġeneru li tagħti dritt lil persuni transgender li jkollhom l-identità li jħossu li għandhom. Se jaħtar kunsill konsultattiv biex jiżgura li kull liġi li titressaq ma tiddiskriminax kontra persuni lesbjani, omosessuali, bisessuali jew transgender. Se niffirmaw protokoll 12 tal-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet Umani biex ma jkunx hemm diskriminazzjoni kontra persuni fuq bażi tal-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Joseph Muscat jgħid li dawn id-drittijiet lill-persuni LGBT mhumiex kwistjoni ta' tolleranza. Nagħmlu hekk għax nemmnu fid-drittijiet umani li għandu jkollna l-koll. Il-persuni LGBT huma mċaħda minn ħafna drittijiet li għandhom persuni oħra u dmirna u li jiġu mħarsa għal Joseph Muscat. Wasal iż-żmien li nitkellmu fuq il-bżonn li mhux biżejjed inbidlu l-liġijiet. Imma rridu nkunu aħna li nibdlu l-mentalitajiet u l-imġiba ħalli nsiru soċjetà li tassew naċċettaw id-diversità. U aktar minn hekk, niċċelebrawha kif qed nagħmlu llum. Bħala forum żgħażagħ Laburisti minn dejjem konna fuq quddiem id fit mal-mexxej Dr. Joseph Muscat biex nimbuttaw il quddiem drittijiet ċivili li għadna neqsin minnhom bħala pajjiż. Tibqa' tissemma b'mod speċjali l-kampanja Stand Up li kienet kampanja pożittiva oħra favur l-introduzzjoni ta' tħul tal-liġi tad-divorzju. Id-dokument It's Time li preżentajna ftit tax-xurilu lill-mexxej Laburista Joseph Muscat fejn sostnejna li nemmnu fil-valuri sodi tal-familja sabiex il-liġi tal-ħarsin tal-familja tinfirex fuq il-familji kollha u mhux dawk tradizzjonali biss. Proposti li mhumiex faċli u li forsi mhux ma' kulħadd huma popolari. Iżda minn dejjem hemm minnha fihom u ħanibqgħu nemmnu fihom sabiex ikollna soċjetà aktar ġusta. Pajjiż tagħna verament il-koll. Jina m'nix gay biss, jina gay, jina ħaddim, jina Malti, jina Malti li nħobb il-pajjiżi, jina Malti li tul il-ħames snin ta' kull leġislatura dejjem wiżint sew dak li għamlu iż-żewġ partiti. Fl-elezzjoni ġenerali li ġejja, għall-ewwel darba, ħankun qed nivvota lil dan il-movement. Min għadu mhux deċiż fejn se jivvota fl-elezzjoni li ġejja, il-parir tiegħi huwa wieħed. Tibżawx, tibżawx għax minn beża ma wasal qatt.